Kemm ħaġa sabiħa illi f'dawn il-ġranet nattendu għal ċelebrazzjonijiet, purċissjonijiet, wirjiet, dak kollu li lilna bħala poplu Malti Wawċi iddaħħalna fl-ispirtu tal-ġimgħa l-kbira. Jekk dan kollu iservi, anzi propju għalhekk għandu jiservi, biex aħna nsiru nafu ftit iktar il-persuna ta' Ġesu u kif nu preżentat lilna f'dan iż-żmien. Ġesu huwa l-wiċċ, aħna narawh sfigurat mimli demm bil-kuruna tax-xewk. Imma l-wiċċ mimli mħabba, mimli passjoni għall-bniedem, il-wiċċ mimli mħabba ta' Alla għall-bniedem. Jekk aħna nsiru nafu ftit iktar dan il-wiċċ, din il-persuna ta' Ġesu, u nidħlu ftit iktar fil-fond fir-relazzjoni tagħna ma' Alla f'dan iż-żmien, dan kollu il-wirjiet, iċ-ċelebrazzjonijiet, il-festi, anke iċ-ċelebrazzjonijiet tal-Knisja ikunu laħqu l-iskop tagħhom. Għax x'inhu l-iskop ta' din il-ġimgħa liturġika li aħna nsejħula l-ġimgħa l-kbira. L-iskop mhux għajr illi kull wieħed u kull waħda minna inħossuna dejjem iktar uliet ta' dan il-missier li jħobbna b'imħabba tal-ġen. Jekk aħna ma naslux għal dejn, nibża li nkunu ħlejna ħafna enerġija, ħafna mis-saħħa tagħna u ħafna mill-flus tagħna u dan kollu jkun sewa biss biex inkunu għamilna esperjenza kulturali u soċjali. Jalla l-esperjenza ta' din il-ġimgħa mqazza kollha kemm hi isservina biex kull wieħed u kull waħda minna iħoss l-imħabba li l-missier għandu għalih. Aħna nafu fl-esperjenza tal-ħajja tagħna umana li meta ssir taf persuna ftit iktar xiġri, aħna ninbidlu. Ipprova rrifletti ftit. Meta ssir taf tfajla li tħobb iktar, inti tinbidel mingħajr ma tinduna. Meta ssir taf raġel jew iben li inti tħobb, meta ssir tafu ftit iktar, inti tinbidel. Kull wieħed u kull waħda minna ninbidlu skont dak li tħalli fina relazzjoni tagħna mal-oħrajn. U l-istess jiġri fir-relazzjoni tagħna ma' Alla. Jekk aħna nsiru nafuh ftit iktar, jekk din il-ġimgħa ddaħħalna f'esperjenza ta' intimità iktar profonda ma' Alla, aħna ser ninbidlu. U bqgħu ċerti li l-ġimgħa mqazza tiġi u tgħaddi u lilna ma tħallinix l-istess. Għaliex? Għax jekk aħna ngħixu tassew dan il-misteru kbir, din l-imħabba kbira li Alla għandu għalina tant li jibgħat il-libnu biex imut għalija jien midneb għalejk bid-djufijiet tiegħek, ibqa' ċert li jien ukoll nagħmlu esperjenza tal-qawmien tal-irxoxt tagħna mill-mewt miegħu flejt, għax il-koll kemm aħna ninbidlu ftit tal-aħjar. Min qalbi nixtieq nawgura lil kulħadd mod speċjali lil dawk li għaddejjin minn tbatija ta' mar ta' diffikultajiet lejt it-tajjeb.